Lorenz Gonzi ma jħossi li jagħmel xejn ħażin meta żdied id-dħul finanzjarju tiegħu u tal-Ministri tiegħu b'500 € fil-ġimgħa. Anzi fuq il-fosos tal-Florjana qal li jista' jiftaħar li ħad deċiżjoni tajba għaliex qabel ma ngħatat din iż-żieda il-Ministri kien ikollhom jabbandunaw il-karrieri professjonali tagħhom mingħajr kumpens adekwat. Derli li ma kienx ġust. Irranġajta u jiena niftaħar li għamilt ħaġa sewwa, ma għamilx ħaġa ħażina. Il-kap nazzjonalista qal li d-deċiżjoni ma tieħdix b'kapriċċ imma biex iġib bilanċ ġust bejn id-deputati tal-Gvern u l-membri tal-Oppożizzjoni illi fi kliem Gonzi qed ipappuha sew. Gonzi qal li żieda ta' 500 € fil-ġimgħa saret f'ġieħ is-sewwa biex il-Gvern ikollu ministri dedikati għal xogħolhom. Għal darba darbtejn, Lorenz Gonzi qal li pajjiżna kiseb riżultati eċċellenti. Ma' riżultati li pajjiżi oħrajn ma rnexxilhomx jakkwistaw. U jiena neqpa' ninsisti fuq għadi illi bid-diffikultajiet kollha li kellna bħala pajjiż, illum pajjiżna għandu riżultati li huma eċċellenti. Minkejja li l-Aġenzija Moody's għadha kemm irrevediet l-isfel l-opinjoni tagħha dwar Malta l waħda negattiva, Lorenz Gonzi interpreta r-rapport bħala ċertifikat pożittiv għall-Gvern tiegħu. Tidinkom biex taqrawh għax tieħu pjaċir taqrah għax hu ċertifikat tal-politika tal-Gvern ekonomika u finanzjarja li l-Moody stess qalu isma' iva intom ħdimtu tajjeb. Dwar id-divorzju, ġimagħtejn biss qabel tidħol il-liġi f'pajjiżna wara l-vot tal-poplu, il-kap nazzjonalista iddikjara illi hu għadu kontra. Imma mela jiena l-vot tiegħi huwa tal-poplu, l-vot huwa tiegħi. Jiena irrispettajt il-deċiżjoni tal-poplu Malti u Awċi. U għax jiddeċida hekk, anki jekk dakinhar qed li ma naqbilx. Fil-Parlament qed li ma naqbilx mad-divorzju. U anki l-lejla ngħid li ma naqbilx mad-divorzju, issa ħudu paċenzja bija. Lejn l-aħħar tas-serata fuq il-fosos il-kap nazzjonalista naqat mad-dikjarazzjonijiet li jagħmlu deputati oħra din il-ġimgħa. Lorenz Gonzi qal li huwa perswas li l-Partit Nazzjonalista se jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jien perswas li l-elettorat fil-moment li jasal jerġa' jażel lil Partit Nazzjonalista biex imexxih il-qudiem. Grazzi.